Fi stqarrija l-Kumitat Eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni tal-Protezzjoni Ċivili qal li jixtieq jirringrazzja lill-ħaddiema kollha tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili għal ħidma li wettqu waqt u wara l-maltempi li ħakem lill-Gżir Maltin fil-jiem li għaddew. L-istess kumitat irringrazzja wkoll il-Prim Ministru Lorenz Gonzi tal-li innota dan l-isforz. Madanakollu kompla jgħid l-istess kumitat kien ikun iktar kuntenti li kieku l-Prim Ministru laqam qar waħda mit-talbiti li tagħmel l-Assoċjazzjoni tal-Protezzjoni Ċivili għal dawn l-aħħar 12 sena fis-sem il-membri tagħha. Il-Kumitat Eżekuttiv saħaq li jkun iktar sodisfatt kieku tispiċċa l-anomalija bejn il-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili u kull membru jkollu l-benefiċċju ta' irtirar kmieni bil-pensjoni tas-servizz. L-Assoċjazzjoni kienet iktar tkun kuntenta kieku l-Prim Ministru jħabbar kumpens addizzjonali fil-forma ta' pakkett li jkopri l-allowances li dawn il-ħaddiema qatt ma ħadu bħal dawk tal-on-call shift, periklu, riski għoli u font. Il-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili kienu jsierħu rashom li kieku l-Gvern ħaħsieb u introduċa xi tipi u forma ta' assigurazzjoni għalihom u għall-familji tagħhom f'każ ta' inċident waqt il-ħidma tagħhom. Il-Kumitat Eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni tal-Protezzjoni Ċivili qal ukoll li kieku l-assoċjazzjoni tagħhom tkun meqjusa bħala trade union, il-ħaddiema jkunu jistgħu jieħdu azzjoni fin-nuqqas taqbil fuq dawn il-punti kollha. Intqal li dawn il-problemi fl-aħħar snin għaddew minn taħt Tonio Borg għal għand Carmen Bonnici u issa jinsabu qudiem il-Prim Ministru, iżda ħadd minnhom ma wara l-ħajra illi ċaqlaq virgola jew anomalija waħda. Konsegwenza tek, il-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili huma demotivati u demoralizzati. Il-Kumitat Eżekuttiv saħaq illi jista' jidher illi għadda żmien biżżejjed u hemm bżonn li jsir xi ħaġa biex ikun hemm eżitu pożittiv għat-talbiet tiegħu.